Ġejt mitlub inħallas bis-16 cents u 34 cents kull unit. Attenti, araw sew il-kontijiet li qed jaslu mingħand l-arms. Hija din it-twissija li saret pubblikament minn persuna fuq il-midja soċjali wara li dan l-aħħar irċieva kont tad-dawl li kien fih ħafna żbalji kbar. Din il-persuna tajt li kienet ilha żmien twil tirċievi l-kont bi żbalji u li t-taħwit ilu għaddej minn żmien lajt. Irrakkontat kif ftit ilu tfaċċa il-meter reader u eventwalment li kien id-doppju ta' dak li suppost kellu jħallas. Immedjata kienet ir-reazzjoni ta' diversi nies oħrajn li qalu pubblikament li ġralhom l-istess. Jidher li hemm ħafna li qed jingidmu bil-kbir bil-kontijiet tad-dawl qalilna persuna li tkellem magħna meta l-gvern preżenti bil-paroli wieħed traħħis. Minflok, għalkemm forsi wieħed jista' jargumenta li l-prezzijiet fuq il-karta ma għolewx, jidher li qed jinstabu mezzi oħrajn kif jisolħuna. Individwu ieħor kiteb hekk jinwasal li kont ta' 1300 euro, il-nisnin inħallas 240 euro. Il-mentajt mal-arms li email saddejthom imma kollox għal xejn.